Ġiet imnedija skema ta' għajnuna finanzjarja b'investiment ta' 600,000 euro fuq firxa ta' sentejn għal għaqdiet volontarji sabiex jingħataw appoġġ fl-organizzazzjoni ta' attivitajiet li jsiru minn żmien għal żmien. Din l-iskema ġiet imnedija wara ħidma konġuta bejn il-Leża u l-Kunsill Malti għall-Arti. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Kultura, l-Artijiet u l-Gvern Lokali Owen Bonnici u mill-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri. Din l-għajnuna finanzjarja tmur id fit mal-għajnuna li tingħata lill-għaqdiet tal-festi tal-lokal fl-attivitajiet li jittellaw fil-jiem tal-festa. Dwar dan il-għan il-Ministru Owen Bonnici saħaq li b'dan l-investiment l-attivitajiet li jiġu organizzati minn għaqdiet volontarji se jkunu iżjed aċċessibbli għal kulħadd. Aħna din ninvestu ammont ta' 600,000 euro fuq sentejn sabiex daw l-għaqdiet li jitellaw l-attivitajiet ikunu jistgħu jieħdu minn dawn il-fondi sabiex jagħmlu tajjeb għall-ispejjeż marbuta mas-servizzi ta' sigurtà. Aħna kommessi li nkomplu nkunu hemmhekk man-nies kollha li tant qed jagħmlu xogħol volontarju li jissebbaħ ħafna lil dan il-pajjiż. Min-naħa tiegħu il-Ministru Byron Camilleri spjega li din l-inizjattiva tneħħi pis finanzjarju minn fuq l-għaqdiet volontarji filwaqt li tkompli ssaħħaħ l-appoġġ tal-forzi tal-ordni fil-komunitajiet tagħna. Dan il-fond ta' 600,000 mill-Aġenzija Leża sabiex naraw li dawn l-għaqdiet ikunu mejjuna, l-attivitajiet li għandhom isiru, iżda fl-istess ħin ikun hemm kwalunkwe ħarsien li hemm bżonn għas-sigurtà fil-lokalitajiet tagħna. Din l-iskema qed tissostitwixxi skema simili li tħabbret iktar kmieni f'din il-leġislatura li kellha terminu ta' skadenza ta' sentejn li għalqu din is-sena.